fl-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-la u laqta fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Nilqakom għal din l-Ewkaristija tal-lum, jiena Father Vincent Magri, Ġiżwita, u bħalissa ngħix u naħdem id-dar Loyola House in-Naxxar. Għalhekk impoġġu lil nfusna fil-preżenza tal-la u nitolbuh kif jixraq dejjem fil-bidu ta' kull Ewkaristija il-ħniena u l-maħfra. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena għadniet ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemin, billi ħallejt bil-milieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqaddsa Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla, inti tajtna il-fidwa u għamiltna ulied adottivi tiegħek. Ħares bitiba lejn ulied eżiż tiegħek biex dawk kollha li jemmnu fi Kristu ikunu ħilsa tas-sew u jiksbu il-wirt ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, naf li l-koll għandna l-erf, imma l-erf jonfoħna, l-imħabba tibnina. Jekk xi ħadd jidirlu li jaf xi ħaġa, għadu ma femx kif għandu jkun jaf. Jekk xi ħadd iħobb lil Alla, lil dan Alla jarfu. Mela dwar l-ikel tal-laħam offert lill-idoli. Naf li l-idolu mhu xejn fid-dinja. Ħadd mu Alla ħlif wieħed. Imqar jekk hemm lekk imsejħa Allat, sew fis-sema, sew fl-art. U tassew hemm ħafna Allat u ħafna sidien. Għalina Alla wieħed hemm, il-missier li minnu ġej kollox, u aħna bih neżistu. U wieħed mulej, Ġesu Kristu, li permezz tiegħu sar kollox u għalih aħna neżistu. Iżda mhux kulħadd għandu l-erf. Xi wħud billi kienu mdorrija bl-idoli jieklu l-laħam bħalli kieku kien offert lill-idoli. U billi tkun dajfa l-kuxjenza tagħhom tittabba. Mela bl-erf tiegħek jiġġarra fid-dajjef, ħuk li għalih mit Kristu. Meta intom tidinbu b'dan il-mod kontra ħudkom u tferu l-kuxjenza dajfa tagħkom, kontra Kristu tkunu tidinbu. Mela jekk l-ikel jiskandalizza lil-ħija, ma nikol qatt iżjed laħam biex ma niskandalizzax lil-ħija. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Ngħidu flimkien mexxini mulej fit-triq ta' dejjem. Mexxini mulej fit-triq ta' dejjem. Mulej intarbilni u tarafni, intaf meta noqgħod u meta nqum. Intaraf mill-bogħod ħsibijieti, intaraf il-mixi u l-wafqien tiegħi. Triqati kollha inti tafhom sewwa. Flimkien mexxini mulej fit-triq ta' dejjem. Għax int sawwart il-ġewwieni tiegħi u fġu fommi inti nsiġtni. Inrodlok ħajr għax b'mod tal-għaġeb għamiltni. Tal-għaġeb huma l-emejjel tiegħek. Flimkien mexxini mulej fit-triq ta' dejjem. Qarbilni o Alla wara f'qalbi, iflini u kun naf ħsibijieti. Ara inixmiexi fit-triq ħażina u mexxini fit-triq ta' dejjem. Flimkien mexxini mulej fit-triq ta' dejjem. Jekk inħobbu lil xulxin Alla jammar fina u mħabtu issib il-milja tagħha fina.
Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Lilkom li qegħdin tisimgħuni, ngħidilkom, ħobbu l-edewwa tagħkom. Għamlu il-ġid lil min jobodkom. Birku lil min jisħedkom. Itolbu għal min iżeblaħkom. Min jagħtik bil-ħarta fuq naħa waħda, dawwarlu wiċċek ħalli jagħtik fuq in-naħa l-oħra. Min jeħodlok il-mantar, anqas il-libsa m'għandek tiċħadlu. Għati lil kull min jitolbok u min jeħodlok xi ħaġa tiegħek titlobbilux lura. Kif tridu li l-bnedmin jagħmlu lilkom, hekk ukoll għamlu intom lilhom. Jekk intom tħobbu lil min iħobbkom, xi ħlas jista' jkollkom, għax il-mitinbin ukoll iħobbu lil min iħobbhom. U jekk tagħmlu il-ġid lil min jagħmel il-ġid lilkom, xi ħlas jista' jkollkom, għax dan jagħmluh saħansitra il-mitinbin. U jekk tisilfu xi ħaġa lil min tistennewh irroddilkom lura, xi ħlas jista' jkollkom. Il-mitinbin ukoll jisilfu lil mitinbin bil-ħsieb li jieħdu lura daqshekk ieħor minn għandhom. Imma intom ħobbu l-edewwa tagħkom. Għamlu l-ġid. Isilfu bla ma tistennew xi ħaġa lura. U l-ħlas tagħkom ikun kbir u tkunu ulied Alla loli li hu tajjeb mal-ingrati u l-ħżina. Ħennu bħal moħanin missierkom. Tiġġudikawx u ma tkunux iġġudikati. Tikkundannawx u ma tkunux ikkundannati. Aħfru u ssibu l-maħfra. Għatu u jingħatalkom. Kejl tajjeb, marsus, meżżes sewwa u mburġat iqedulkom f'ħoġorkom. Għax bl-istess kejl li tkejlu intom jitkejjel lilkom. Il-kelma tal-mulejn. Tifħir lilek Kristu. Nimmaġina li intom u tisimgħu il-kelma ta' Ġesu, il-Vanġelu. Inħossuna li Ġesu qiegħed jgħidilna xi ħaġa li hija tant u tant diffiċli li aħna nagħmlu. Biex naħfru lil min jagħmilna ħsara, naħfru lill-edewwa tagħna. Il-min itini bil-ħarta indawwarlu wiċċi in-naħa l-oħra. Min jaf kemm smajt persuni li jiftu qalbhom u fatt jistqarru kemm isibuha diffiċli tassew li jaħfru. Jaħfru lil min għamilhom il-ħsara, min għamilhom id-deni. U hija diffikultà kbira ħafna. Però intant minkejja li insibuha diffiċli, però din hija l-kelma ta' Ġesu u rridu nagħtu kasha. Jekk Ġesu qed jgħidilna nagħmlu hekk, għaliex dan hu għall-aħjar tagħna bil-fors. Jiena naħseb li ċavetta biex forsi nifhmu dan li qed jipprova jgħidilna Ġesu hija meta Ġesu jgħidilna li Alla huwa missier ta' kulħadd. Alla huwa missier ta' dawk li huma tajbin u ta' dawk li huma ingrati u ħżina. Għaliex? Għax Alla huwa mħabba. U din li mħabba Alla ma titħarrikx, ma tistax titbiddel. Alla ma jistax li ma jħobbx, dejjem iħobb. Il-problema fil-fatt qiegħda mhux min naħa Alla, imma min naħa tagħna l-bnedmin. Għax aħna bejnietna fir-relazzjonijiet tagħna hemm minnu tajjeb u minnu ħażin.
U jiena naħseb li kulħadd jista' jgħid li jiena fil-ħajja tiegħi hemm it-tajjeb u hemm il-ħażin. Kieku nagħtu każ dan it-tagħlim ta' Ġesu. Pereżempju, min jagħtik bil-ħarta fuq naħa waħda dawwarlu wiċċek ħalli jagħtik fuq in-naħa l-oħra. Insibuha diffiċli di vera. U vera lix il-bniedem għadu sal-lum kemm forsi fil-ħajja tagħna personali u kemm l-istorja turina li l-bniedem jaġixxi dejjem għajn b'għajn sinna b'sinna, dejjem jaġixxi bil-vendetta. Jiena naħseb li kieku verament nieħdu bis-serjetà l-kelma ta' Ġesu għas ikun hawn gwerra waħda biss. Imma aħna tant lesti li impattuha, tant lesti li nimxu skont kif inħossuna skont l-emozzjonijiet tagħna u mhux bil-ħsieb. Imma jekk aħna inħobbu mela, u dan li jrid jgħidilna Ġesu. Jekk Alla jħobbna daqshekk, anke jiena m'iniex tajjeb, anke kien ħażin. Mela allura jiena nista' nagħmel u nkun bħal Alla, anke l dawk li jagħmlu li d-deni, naħfrilhom, nurihom l-imħabba, bħalma nirċievi jien l-imħabba mingħand Alla. Nista' jiena bl-għajnuna tiegħu nofri anke lil dawk li forsi ma jistħoqilhomx imma naħfrilhom xorta. Nistgħu. Anzi, nitolbu din il-grazzja għaliex nassigurakom li fil-fatt il-veru sigriet tas-serenità u l-paċi fil-kuxjenza tagħna, fil-qalb tagħna hija li aħna nkunu kapaċi li naħfru bħal Ġesu u naħfru dejjem. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. Ejjew nofru it-talbit tagħna. Jiena mill-ispirtu ta' dan il-Vanġelu, jekk huwa Vanġelu tqil imma Vanġelu sabiħ ukoll, profond. Nitolbu ħafna għal dawk li huma muġuwa, dawk li huma feriti, dawk li qed iġorru toqol kbir minħabba tort li għamlu lilhom minn ħaddieħor. Nitolbu għalihom, nitolbu sabiex huma wkoll isibu l-grazzja li jaħfru ħalli jinħelsu u jħossu l-grazzja talla fihom, f'qalbhom. Għal dan nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu ħafna lil Alla sabiex jgħinna li nippruvaw mhux nimxu bil-loġika tagħna l-bnedmin, għaliex il-loġika tal-bnedmin uritna li l-gwerer jibqgħu jeżistu. Bħalissa hemm ħafna gwerer fid-dinja. Nitolbu sabiex tassew il-kelma talla, il-kelma tal-imħabba tkun hi li tmexxina fir-relazzjonijiet ta' bejnietna u ta' bejn il-pajjiżi. Għal dan nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll il-mulej tina l-grazzja sabiex aħna nħossuna ulied tiegħu. Li aħna tassew għandna missier fis-sema li jħobbna b'imħabba tal-ġenn u mingħajr kondizzjoni. Għal dan nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier Qaddis nitolbuk sabiex inti tilqat talbit tagħna li aħna qegħdin nofrulek dejjem permezz ta' ibnek Sidna Ġesu Kristu. Amen. Amen.
Jitolbu ħuti sabiex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. U Alla, minnek ġej is-sliem tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek. Għamel li b'din l-offerta nagħtu ġieħ kif jixraq fil-kobor tiegħek u li nħossu ruħna maqudin ħaġa waħda bit-tisħib tagħna f'dan il-misteru qaddis bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Nerfa'w qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew Missier qaddis. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullu mkien inroddulek ħajr bibnek il-Ażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li nbattulna bħala Salvatur u fedej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwieled minn Marija Verġini. Huwa temm ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħolna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewit, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewit. Qaddis ta' sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqal dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċakuntana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franċisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati l-inna u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqadsa u mal-la Marija, mal-raġel tagħha San Ġusepp, mal-apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. U issa jew nitolbu flimkien it-talba li għallimna il-mulej stess. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna,
biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkun jiswew lilna li se nitgħu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu li neħidnu bit-tad-dinja, ħenjin aħna li mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħollix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Talba għat-qarbina ta' xewqa. Ġesu, jina nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Bħalma għażila tixxenna għan-nixxijat tal-ilma, hekk tixxenna ruħi għalik u Alla tiegħi. Ruħi għaċana għal Alla l-ħaj. Nitolbu. Mulej, inti titma' lill-fidili tiegħek u tajjixhom bl-ikel tal-kelma tiegħek u bis-sagramenti tas-sema. Għamel li bis-saħħa tad-doni kbar, mogħtija lilna minn ibnek il-għażiż, aħna nimxu l-qudiem sa ma nissibħu għal dejjem miegħu fil-ħajja tiegħu u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Immorru fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta.
Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Minn żmien il-Covid ndunajna fil-komunità għandna ħafna nies illi mhux biss qegħdin f'darhom imma mhumiex kapaċi jsajru għalihom infushom u m'għandhomx min isajrilhom. Illum il-ġurnata għandna din il-kċina ta' Marta illi minnha kull ġimgħa joħorġu 1200 ikla li jkunu ġew msajrin minn 5 shifts ta' volontira ta' 4 jew 5 minn nies volontira mħarġa għax ovvjament hija kċina li timxi fuq l-istandards industrijali, ikliet li mbagħad joħorġu fil-komunità permezz ta' tim ieħor ta' volontira li propju darba fil-ġimgħa iwassal l-ikliet beneficjarji illi jkun ġew irreferuti magħna mill-kappillani, mis-social workers, minn nies professjonisti li jaħdmu fil-komunità illi jaraw illi daw in-nies għandhom bżonn l-għajnuna tal-ikel imma anke l-għajnuna li xi ħadd iwassilhom u jgħidlhom kelma biex jaraw kif qegħdin. Kull ikla kieku kellna nħallsu għaliha tiswa madwar 5-6 euro jivarja skont jekk hux platt ta' ġini jew kellha platt laħam. Imma permezz tal-benefatturi u l-fatt li l-biċċa l-kbira tax-xogħol issir mill-volontira dan il-prezz inniżluh għal kważi 1 euro għal daqstant meta wieħed qiegħed jagħti pereżempju 30 euro qed jagħti biex persuna jkollha x'tiekol għal xahar sħiħ. Jew il-ħidma tal-komunità flimkien propju twassal biex inkunu nistgħu naraw illi ħadd u propju ħadd ma jkollu għalfejn ikun mingħajr bżonnijiet bażiċi bħal l-ikel. Fl-isem tal-Missieru, tal-Ibenu, tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna, eħlesejna u iqaf magħna. Glorja lill-Missieru, lill-Ibenu, lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna Ġesu twilet għalina u rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi ħafrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Mill-misteri tad-dawl, l-ewwel misteru, meta Sidna Ġesu Kristu tammet fix-xmara Ġordan. Missirna li inti fis-smawiet, li jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema jekda fl-art. Ħobżnata kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija is-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek,
imbirk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti omna għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina u rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru. Meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija is-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija is-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina u rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. It-tielet misterju minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna talla u sejjaħ għall-indima. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek,
imbirkinti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina u rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Fir-raba misterju mill-misteri tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-apostli fuq il-muntanja Tabor. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna palma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina u rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Il-ħames misteru mill-misteri tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija,
it-tifkira tal-misteru tal-għid. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema ekda fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazza mimlija s-Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazza mimlija s-Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Slima lik Sultana Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tama. Slima lik lilek inajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibqu u nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija s-Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għall-erwieħ tal-burkatorju, għatihom omulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi, Amen. mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu ilqa it-talb tagħna. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Itlob għalina. Imqazza Marija. Imqazza Om Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq li mħabba. Itlob għalina. Om tal-aġa. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina.
Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Sant. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri da David. Itlob għalina. Torri tal-Lavorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insar. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana imtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħidnu bit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħidnu bit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħidnu bit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Malla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati l-inna għaddejja tijak mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik, ħarris tal-feddej u għarrus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija edet il-fiduċa tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina l-koll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turokku. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina.
nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, ħatina nitolbuk li jqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġnu Om, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-Anġlu l-Qaddisin kontra tiegħu.